U kif għaltajjeb għandru waħda mill-affarijiet il-ġelek toqgħod kum di ta' ġodarek u għalli kollok il-kwiet issa. Il-kwiet titilfu meta jinna. Speċjalment eżempju jkun hemm xi ħadd ta' kemm ikollu xi baby taħdejk, jew inkella toqgħod tisma' l-kelti jew il-ħin kollu jinba, jew xi wieħed li ma tantx jisma' jħalli t-television ogħli ħafna. Ekku, però hemm ruwilhom dil-biċċa xogħla xi jeżistu aperturi tal-PVC illi minnhom daw iżommulek il-ħoss milli jidħol joħroġ. Jeb, qiegħ nippruvaw. Dak il-baby. F'idejja għandi sound level meter. Li da xogħol huwa li jaqra il-ħoss tal-baby li bħalissa. Sena u se jiġri meta nagħlqu l-apertura, diġà fuq widnejna mhux jinstema. Ma ħalli ma taħsbux qed nagħmlu xi ħaġa bil-majs ħa noqgħod kwiet. U qed taraw. Erġgħidla. Ċans ma jgħiex dum biex jgħu. U hekk l-esperiment tagħna bis-sound level meter wera illi l-aperturi tal-PVC jgħinu biex inaqsu ħafna ħafna s-sound. Faf il-baby kemm qed nisimgħu. U dan huwa esperiment għamilna aħna. U l-importanti li ngħidu lin-nies li jekk għandhom xi baby tidejhom jibki mhux jagħmlu l-istess esperiment bitrabida vera. Le.